L-għodwa tajba lil kulħadd. Illum il-ħadd 21 ta' Settembru, Malta tfakkar Jum l-Indipendenza. Nilqawkom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi minn ġewwa l-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Jikkonċelebraw membri mill-Kapitlu Metropolitan. Preżenti għal din il-quddiesa ser ikun hemm ukoll l-ogħla awtoritajiet ta' pajjiżna. L-għodwa tajba lil kulħadd. Illum il-ħadd 21 ta' Settembru, Malta tfakkar Jum l-Indipendenza. Nilqawkom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi minn ġewwa l-Konkatedral ta'
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Ħares mulej kif dejjem int ħarist. U din hija talba li nagħmlu għal din l-art ħelwa u nagħmluha mod partikolari llum meta niċċelebraw jum l-Indipendenza. Filwaqt li nirringrazzjaw il-Alla, nitolbuh il-barka tiegħu u l-għajnuna tiegħu. Ħalli ngħixu tassew dak li tfisser l-indipendenza għall pajjiż tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jiġna din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Nis'al li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter maniam, gloriam tuam. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenitor,
tollis peccata mundi, suscita deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. U għalla antiċipart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għammilli aħna nħarsu il-preċetti tiegħek biex jistoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jiexu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Amos. Il-mulej qalli, isimgħu dan, intom li tikkalpestaw l-imsejken, intom li temnu l-foqra tal-pajjiż. U tgħidu, meta se jgħaddi l-qamar ġdid, ħanbijaw il-qamħ. Meta se jgħaddi s-sibt ħanerfgħu x-xejr, inċeknu l-efa u nkabru x-xekel. Unqarqu b'miżin fals, nixtru bil-flus il-foqra. U b'żewġ iqriq l-imsejknin, imbijaw sal-karfa tal-qamħ. Il-mulej ħalef bil-foħrija ta' Ġakob ma ninsa qatt xejn minn emilhom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Faħru lil-mulej li jerfa' l-fqir. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek, minn issa u għal dejjem ngħidu flimkien. Oli fuq il-ġnus kollha l-mulej, ola mismewwiet u sebħu. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-oli u li jħares l-isfel lejn ismewwiet u lejn l-art. Ngħidu flimkien, faħru lil-mulej li jerfa' l-fqir. U li qajjem mit-trab l-imsejken u jerfa' mill-miżbla l-fqajjar biex mal-gbarati qiegħdu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Ngħidu flimkien. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, nitolbot l-ewwel nett illi jsiru suppliki, orazzjonijiet, talb u ratti l-ħajr għall-bnedmin kollha. Aslaten,
għal dawk kollha li għandhom xi awtorità biex inkunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet u fis-sliem, fit-tjieba u kif jixraq. Dan hu tajjeb u jogħġob lil Alla s-Salvatur tagħna li jrid li l-bnedmin kollha isalvaw u jaslu biex jarfu l-verità. Għax wieħed hu Alla u wieħed hu l-medjatur bejn Alla u l-bniedem, il-bniedem Kristu Ġesu, li talilu nnifsu bħala prezz tal-fidwa għal kulħadd. U x-xhieda ta' dan ingħatat f'waqta. U għal dan li jien kont magħmul xandar u apostlu, qiegħed ngħid is-sewwa m'iniex nikdeb biex nagħllem lill-ġnus il-fidi u l-verità. Nixtieq li l-irġiel jitolbu kullimkien, jerfgħu il fuq idejn safja bla għadab u bla ġlied. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa. Sidna Ġesu Kristu li kien għani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kien hemm raġel għani li kellu amministratur u lil dan xlowh lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu qallu: dan x'inhu li qiegħed nisma' fuqek? Agħtini kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu u bejn ruħu qal: issa x'sejjer nagħmel la darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni? Immur nażaq? Ma niflaħx. Nittallab? Nistħi. Naf x'nagħmel ħalli meta nitwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni insib lil ħadd ieħor li jilqani għandu. U wieħed bat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħtih lil sidi? Staqsa lill-ewwel wieħed. 100 barmil żejt, wieġbu dak. Qallu l-amministratur: oħroġ il-karti tiegħek, oqgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Lill-ieħor staqsih: u int kemm għandek tagħti? 100 xkora qamħa, wieġbu. Qallu: oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sid faħru lil dak l-amministratur ħażin tal-li ħadem brasu għax hu lid din id-dinja jimxu bil-għaqal aktar minnu li tiddawl ma' minnu tal-qata tagħhom. U jien ngħidilkom: għamlu għalikom infuskom ħbieb taqlieħ il-ħżunija, ħalli meta jonqoskom jilqawkom fl-erejjex ta' dejjem. Minnu fidil f'ħaġa tas-sew żgħira
u fidil ukoll fil-ħafna. Min hu diżonest f'ħaġa tas-sew żgħira u diżonest ukoll fil-ħafna. Jekk mela ma wrejtux ruħkom fidili fil-qliq il-ħażin, min se jafdalkom il-ġid veru? U jekk ma wrejtux ruħkom fidili f'dak li hu ta' ħaddieħor, min se jagħtikom dak li hu tagħkom? Ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien. Għax jew ikun jobgħod lil wieħed minnhom u jħobb lill-ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Il-kelma tal-Mulej. Illum bħala nazzjon iċċelebraw il-kisba prezzjuża tal-indipendenza. L-indipendenza qatt m'għandha tittieħed bħala xi ħaġa ovvja. Hija frott ta' viżjoni, sagrifiċċji u perseveranza ta' dawk li ġew qabilna li aħna nfakru bi gratitudni. Mhix biss in-nuqqas ta' ħakma barranija, imma l-libertà li nfasslu d-destin tagħna, inkunu poplu maqut u li ngħixu il-valuri tagħna. Bħall-amministratur fl-Evanġelju tal-lum skont San Luqa, aħna ġejna fdati b'dak li hu prezzjuż, l-art tagħna, l-istorja tagħna u l-ħajja komunitarja tagħna. Li tkun indipendenti jfisser li tkun responsabbli. Għax il-libertà mingħajr responsabilità malajr tinbidel f'kaos jew abbuż. Il-libertà ma tfissirx awtonomija ċċentrata fuq il-bniedem innifsu, imma l-kapaċità li nażlu dak li hu tajjeb u veru. Il-libertà vera tifjorixxi meta tkun imsejsa fuq il-verità, il-ġustizzja u l-imħabba. Fl-Evanġelju tal-lum l-amministratur ġie msejjaħ jagħti kont u kien abbuża minn dak li kien ġifdat fideh u kellu iħallas il-konsegwenzi. Din il-parabola tfakkarna li r-responsabilità mhix xi ħaġa miżjuda, hija parti essenzjali tal-libertà. Dak li japplika għall-individwu japplika wkoll għan-nazzjon. Ġurnata waħda l-qudiem l-istorja se tistaqsina lilna lkoll x'għamiltu bl-indipendenza tagħkom. Bnejtu soċjetà ta' integrità u ta' onestà? Jew ħlejtu l-libertà tagħkom fix-xejn permezz ta' diżonestà u interessi personali. L-indipendenza titlob kontabilità, integrità, erf u ġustizzja. Ma naqgħod ninsew il-korruzzjoni li taqret il-ġustizzja, il-ħasil tal-flus li ħeġġeġ il-kriminalità, l-isfruttament tad-dgħajfin li jaffeċ il-innoċenti, l-abbuż tal-poter li jittradixxi l-fiduċja, il-qerda tal-ambjent li tkasbar il-ħolqien u l-pjaga ta' drogi li tkisser il-familji u tjassar ġenerazzjonijiet sħaħ, da mhumiex żbalji żgħar jew insinifikanti huma tradiment tal-indipendenza nifisha. Meta ħażen bħal dan jieħu l-eruq, l-indipendenza tiġi mħassra minn ġewwa. L-indipendenza vera ma titkejjix biss bil-bnadar, bil-parati, bil-diskorsi politiċi. Titkejjel bil-fibra etika tas-soċjetà tagħna. Li nqisu kull persuna jimini
bid-dinjità tagħha, li l-foqra ikunu protetti, li l-ġustizzja sseħħ anki meta tkun inkonvenjenti. L-indipendenza għandha dimensjoni politika u etika, u biss meta t-tnejn jiġu onorati li nistgħu nkunu bdejna notfa quddiem Alla u l-istorja. Ġesu jtemm il-parabola bit-twissija qawwija. Ma tistgħux taqdu lil Alla u lil flus. L-għadu tal-indipendenza vera mhuwiex biss il-ħakma mill-barrani, imma wkoll meta nsiru skjavi tal-kilba għall-flus, tar-reba tal-poter. Poplu li jaqdi l-flus jista' jidher indipendenti, ma fir-realtà ikun marbut biktajjen inviżibbli. L-indipendenza vera tagħna tintwera minn kif namministraw il-ġid, kif immexxu l-ekonomija u lil min inkunu fil-fatt qed ngħaddu. Il-miżura tal-indipendenza tagħna tidher fil-mod kif inħarsu lejn dawk l-aktar vulnerabbli, dawk li tnisslu imma għadhom ma twildux, l-anzjani, il-morda, il-foqra, il-migranti, dawk bla post fejn jgħixu, dawk li qed jiffaċċjaw sfidi ta' saħħa mentali. Ġesu nnifsu identifika ruħu magħhom kull ma miltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. L-indipendenza sejħina biex inkunu dejjem immexxija minn etika konsistenti favur il-ħajja li tfisser li niddefendu u nħarsu il-ħajja umana f'kull stadju, f'kull kundizzjoni, f'kull persuna. Il-protezzjoni tal-ħajja m'għandix tkun frott ta' konvenjenza, imma ta' konvinzjoni. M'għandix tkun dipendenti fuq il-konsens popolari, għax anke ħajja umana waħda hija prezzjuża. Soċjetà li tgħid li ħilsa ma tippermetti l-qerda tal-ħajja fil-punti l-aktar dgħajfa tagħha tkun qed tkisser il-pedamenti tagħha stess. Aħna l-Maltin konvinzjoni nemmnu li ma nistgħux inxandru il-libertà jekk noħonqu il-vuċi ta' dawk li għadhom ma twildux. Ma nistgħux nitkellmu fuq progress jekk inħallu l-anzjani f'iżolament jew inqisuhom bħala pis. Ma nistgħux nitkellmu fuq dinjità jekk ninjoraw id-tbatija tal-migrant jew nagħlqu għajnejna quddiem il-faqar. L-indipendenza ma tistax tkun selettiva, trid tkun konsistenti, minsuġa bħal libsa waħda minn meta l-persuna tkun fil-ġuf sal-mewt naturali, minn ċittadin għal barrani, mid-dajfin sal-qawwija. Nazzjon li ħadna dill-etika jaraf jgħix l-indipendenza msejsa fuq il-ġustizzja u l-imħabba. Nazzjon li jabbanduna isir priġunier tal-biża, tal-konvenjenza u tal-interess personali. Il-kobor ta' nazzjon u ġudikat mill-mod kif jitratta lil membri l-aktar dgħajfa tiegħu. L-indipendenza qatt mhi maħsuba biex tpoġġina f'iżolament. Ngħixu f'dinja ta' interdipendenza u l-libertà tagħna dejjem trid tiġi mgħajxa fis-solidarjetà mal-oħrajn. Il-libertà vera tifrex il-barra tfittex il-ġid ta' nazzjonijiet oħra, tal-Ewropa, tal-komunità internazzjonali. L-indipendenza nazzjonali tagħna għandha tkompli tisperana naħdmu għal paċi u l-ġustizzja lil hinn mill-fruntieri tagħna. Għandha twassalna biex insemmu leħinna b'mod sod kontra il-massakru ta' nies innoċenti. Kull fejn qed iseħħ permezz ta' aggressjoni, gwerra, terrorizmu jew inġustizzja sistematika. Aħna msejħa
mhux biss biex inħarsu l-libertà tagħna, biex inkunu leħen għal min m'għandux. L-indipendenza tissawar tassew meta ssir ġenerożità ma' ħaddieħor, meta nazzjon juża l-libertà tiegħu biex iħeġġeġ l-oħrajn mhux biex jibni ħitan ta' indifferenza. L-Evanġelju tal-lum jallimna li l-libertà u l-indipendenza mhumiex trofej biex inqedwhom mal-wiri, imma responsabiltajiet li rridu ngħixuhom. Indipendenza hija sejħa l-fedeltà, l-onestà u l-kuraġġ fis-servizz tal-ġid komuni ta' żmienna u tal-ġenerazzjonijiet futuri. Jew naħdmu il-koll ħalli aktar żgħażagħ jarfu jimpenjaw ruhom bisħieħ fil-bini ta' nazzjon li jos dawn il-valuri. Jew nibnu soċjetà fejn l-indipendenza ma niċċelebrawix biss darba fis-sena, imma ngħixuha kuljum b'etika konsistenti favur il-ħajja li turi ruħha fatti konkreti ta' onestà, ġustizzja u solidarjetà u fil-ħidma għall-għaqda kif nitolbu fl-Innu Malti sedda il-għaqda fil-Maltin u s-sliem. Sa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej minn missieru mill-Liben li jumu weġġa fl-imkien mal-missieru mal-Liben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Miġburin fl-imkien f'xirka waħda ta' mħabba, nitolbu lill-Alla biex jagħtina l-għajnuna kollha li neħtieġu, ħalli l-koll fl-imkien naħdmu għal ġid ta' pajjiżna u tal-poplu kollu tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek hija u taqdi l-missjoni tagħha li turina triq tal-verità u l-ġustizzja. Żomm lill-Papa u lill-isfiqijiet frabta li ma tinħalx mar-rieda tiegħek u għanihom bil-kuraġġ kollu ħajibqgħu jkunu sinjali jiddu ta' tama għal żminijiet aqwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel minna l-koll għodot tal-paċi bejn il-bnedmin. Warrab minn fostna l-piki politiċi, il-mibeda lejn minu differenti minna. Lejra, ir-reba bl-ġiem u kull ma jifridna, biex nilqaw dejjem lil kulħadd, inħarsu bil-qawwa d-dinjità ta' kull bniedem mit-tnissil sal-mewt, u nkunu tassew ħaġa waħda bejnietna, għas-sliem tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares lil din l-art ħelwa, l-om li tatna jisima, sedda il-għaqda fuq iż-żaw kollha li jamru fija, u għatina erf u għaqal biex nibnu lilna nfusna u lil pajjiżna fuq l-eruq li tħabtu għalihom u għexu missirijietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-erf u d-den lil dawk li għandhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu l-ġid ta' kulħadd
b'rispett lejn il-valur tal-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għati l-mistrieħ ta' dejjem u daħħal fid-dawl tal-jum bla tmiem lil dawk kollha li bl-għaraq ta' ġbinhom ħadmu biex pajjiżna jkun ħieles minn kull ħakma tal-barrani u mill-ħażen u min-nassa tal-ideoloġiji qarrieqa. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum. Għatina dak kollu li hu taġid għalina, l-aktar dak li ma nixħina nitolbuk bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Mulej minn dejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu. Aħtiġijiet tagħna tal-qizza kollha. Fiħnina tiegħek Mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru fidi minn qalbna
بكريستو سيدنا. المولاي معكم. نرفع قلوبنا لفوق. نزو حير للمولاي اللاتانا. سوا وشيرع تسو مولاي مسير قديس alla ta dejjem tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek blaqis intwiżel lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. Bekk int taħder u tħenna l-min jintilef u minn fejn ikun ġarab it-telfin twassallu is-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem qudiemek iqimu il-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u nkantawlek. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa l-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mal-Isqof Savio, miegħi għaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin.
Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubijiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Jek nimxi f'wit mudlam, ma nibżax mill-ħsara, għax int miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-osruġ tiegħek huma Ili
Te Deum laudamus. Sancta confitetur ecclesia. Venerandum tuum verum et unicum Filium. Tu Rex gloriae Christe. Tu ad liberandum suscepturus hominem non orruisti virginis uterum. Tu ad dexteram Dei sedes in gloria Patris. Tergoque sumus tuis famulis subveni, quos precioso sanguine redemisti.
Mulej, inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes fit-tieba tiegħek għatina dejjem lajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Biberikom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu.
Naslu fit tmiem din il-quddiesa li fakret jum l-indipendenza ta' pajjiżna. Mulej, żomm idejk fuq dan in-nazzjon u għatih id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u slim sabiex dawn il-valuri jkunu l-bażi tas-soċjetà tagħna l-Maltin sabiex bekk jitkompla jissaħħaħ dak li diġà jaqadna. Amen. Nawguraw lil kulħadd il-festa tajba u l-kumplament tal-jum it-tajjeb. Saħħiet u barka.